Merħba ħbieb u nilqakom għal programm ieħor, it-tmiem programm li jfisser wasalna fit-tmien jum tal-att tal-Omer, l-att ta' 49 ġurnata u li għandu jwassalna għal 50 jum li huwa l-jum ta' Pentekoste. Jum ta' Pentekoste fejn Alla ordnanna li nintaqgħu flimkien bħala komunità minn qazzu l-ġurnata tkun iddedikata għalih u nagħmlu laqa spiritwali fejn nfaħruh, niġu nfaħruh fit-talb tagħna bil-kant tagħna, nistudjaw il-kelma. U għaldastant wasalna fit-8 jum ta' dan il-att. It-8 jum ifisser ukoll l-ewwel jum tat-tieni ġimgħa. It-tieni ġimgħa minn 7 ġimgħat 7 għal 7 għandek 49 u mbagħad il-50 jum tkun il-festa ta' Pentekoste. Għal ħsieb spiritwali tal-lum nixtieq ninkwota mill-Littra lil-Lud, Littra lil-Lud kapitlu 6 vers 1 fejn taqra hekk ara. Mela ħallina mill-ewwel elementi tat-tagħlim tal-Messija u nimxu l quddiem lejn dak li huwa aktar perfett. M'għandniex għalfejn nerġgħu nibdew mill-bidu bl-indiema tal-emejjel il-mejta tagħna u bil-fidi falla, bit-tagħlim dwar ħasil u tqejjed tal-idej u dwar il-qawmien mill-imwiet u l-ġudizzju ta' dejjem. Ħanimxu l-qoddim kif issa ser nagħmlu jekk Alla jrid. U dan huwa dak li qed jgħid l-Apostlu f'din Littra lill-poplu. F'kelma waħda li qed jgħid il-kittieb huwa ejja ħalli nikbru u nimmaturaw fil-kelma t'Alla. Huwa tajjeb li tersaq lejn Alla, huwa tajjeb li taċċetta lil Jexua bħala s-Sid u s-Salvatur tiegħek, imma l-affari ma taqafx hemm. Il-fatt li inti aċċettajt il-Jexua ma jfissirx li issa tista' tieqaf tfittex u timmatura fil-kelma ta' Alla. Fi ftit kliem l-Apostlu hawnhekk qed jgħid il-kittieb qed jgħid isma' huwa importanti li temmen f'Alla. Anzi huwa importantissimu li aħna nemmnu f'Alla, imma huwa wkoll importanti illi temmen lil l-Alla. U biex temmen il-Alla ifisser li taraf x'inhi d-differenza pereżempju bejn it-tajjeb u l-ħażin. U dinha xi ħaġa li l-kredenti jafu. Il-kredenti mill-mument li jersqu lejn Alla l-Missier u jaċċettaw li Jexua f'ħajjithom bħala s-Sid u s-Salvatur tagħhom, kapaċi jiddistingu bejn dak li hu tajjeb u dak li hu ħażin. Issa mbagħad jekk jagħmluh jew le dik ħaġa oħra. Il-problema qed hawn, pereżempju, kemm aħna kapaċi niddistingu bejn dak li hu qaddis u dak li huwa komuni. Bejn dak li Alla jsejjaħlu nadif u dak li Alla jsejjaħlu maħmuġ. Din il-ġimgħa għas-Sibt li ġej, illum infakkarkom huwa it-22 ta' April, nhar is-Sibt li ġej il-paraxà l-istudju li nagħmlu fis-sinagoga tagħna miġġi ppreżenta xemini li tfisser it-tmien jum, it-8, numru 8, qed tirreferi għat-8 jum. It-8 jum fejn Alla ordna lil Mosè qabad il-Aron u l-ulidu jagħmlu sagrifiċċju partikolari, u mbagħad naraw il-Nadab u l-Abiħu iddeċidew li huma jagħmlu sagrifiċċju kif jaħsbu huma li setgħu jagħmluh u mhux kif Alla qalu u naraw il-konsegwenza ta' hekk Alla qatilhom fuq il-post. Ma l-ewwel ġurnata daw huma ġiex ħaniduhom żewġ assisin ta' Alla li Alla għażel biex joffru s-sagrifiċċju tagħhom u tal-poplu tagħhom fit-tempju lejn Alla u ma l-ewwel ġurnata żgarrawa daw u Alla kellu allura jeqridhom. Il-punt li joħroġ mill-paraxà ta' din il-ġimgħa hija waqt li Alla qed jgħidilna kif għandna nkunu qaddisin. Nadab u Abiħu ddeċidew huma kif għandhom jagħmlu biex ikunu qaddisin. U din hija l-problema tal-Knisja llum, dik il-Knisja li naħobb insejħilha moderna, Knisja moderna llum illi jgħidu li jisma' illum m'għandekx għalfejn iżżomm is-Sibt qaddis, m'għandekx għalfejn iżżomm il-festi tal-Mulej tista' tikol kollox. Fil-fatt hija xi ħaġa li anke insibu f'din il-paraxà wara il-mod ta' Nadab u Abiħu Alla mbagħad jgħaddi għand Mosè u jgħidlu isma' dawn huma l-annimali li l-poplu jista' jiekol u dawn huma l-annimali li l-poplu ma jistax imiss.
maħal u ma jistax jikolhom għax huma maħmuġin. Xi ħaġa li nerġa' ngħid il-Knisja Moderna illum qatlita u ma tix tagħti każ dal-affarijiet, anzi tiġi kontra l-kelma tagħha u allura tibda tgħid li l-poplu li nistgħu m'għandniex għalfejn nżommu s-Sibt Qaddis, nistgħu niklu li rridu. U x'qed jagħmlu allura qegħdin flok jgħinu lill-poplu jikber u jimmatura fil-kelma tagħha, qegħdin iżommu lil dak il-poplu fit-tagħlim bażiku. U dan huwa li l-Apostlu qed jgħidilna f'dan il-kitba. Ejja ħanimxu l-qoddim issa l-bażiku nafuh, l-elementari nafuh. Ejja ħalli nimxu l-qoddim ħalli nikbru l-kol flimkien. X'jiġri jekk aħna nażlu li inqimu l-Alla bil-mod tagħna u mhux bil-mod ta' kif qed jgħidilna hu. X'jiġri meta aħna nżommu l-ġurnata rridu aħna qaddisa u mhux is-Sibt. X'jiġri meta niċċelebraw il-festi pagani li l-Knisja ħolqot u ma niċċelebrawx il-festi tagħha. Jiġrilna l-istess bħal Nadab u Abihu. Joqtlok Alla fiżikalment dak il-ħin le, ma spiritwalment inti mejjed. Qed taħseb li inti mimli b'dak l-ispirtu għax tħossu eċitata ġejlek smista, allura Alla da ma jfisser xejn. U hawnhekk fejn l-Apostlu qed jgħid nisma' ejja ħanikbru, ejja ħanimmaturaw, ejja ħanaraw Alla xi jrid minna. Il għaliex jekk ser neħlu fl-elementari, jekk ser nifqu mat-tagħlim bażiku mhux ser nikbru x'jiġri. Jiġri bħalma fil-fatt qed jiġri jibdew joħorġu dottrini differenti, nistgħu ngħidu li mad-dinja kollha denominazzjonijiet Kristjani hawn mal-40,000 waħda differenti, meta aħna nafu li waħda hija l-verità, allura għandna problema kbira, imma dan huwa dak li jiġri meta neħlu fl-elementari u ma nażlux li nfittxu fil-fond nikbru nimmaturaw fil-kelma ta' Alla. Jiġri li l-bniedem joħroġ bid-dottrina tiegħu. Biex nimmaturaw, irridu nibnu fuq il-pedament, fuq il-fundazzjoni li għandna u dik il-pedament u dak il-fundazzjoni fil-kastana huwa Jexua il-Messija. U fil-fatt huwa Jexua il-Messija stess li f'Mattew kapitlu 5 minn vers 17 jgħidilni kara xejn taħsbu li ġejt inwaqqa' liġi jew il-profeti, jiena ma ġejtx biex inwaqqagħhom iżda biex inwassalhom għal perfezzjoni. Tassew ngħidilkom li sa ma jkunu għaddew is-sema u l-art lanqas l-iżgħar ittra jew tikka waħda mill-liġi ma titneħħa sa ma jkun seħħ kollox. U s'issa nafu li għadu ma seħħx kollox, illi xi seħħ kollox ma terġa' jkun hemm sema ġdida u art ġdida. Inkomplu vers 19. Jekk mela xi ħadd iġib fix-xejn wieħed mill-iżgħar minn dawn il-kmandamenti u jgħallem lin-nies biex jagħmlu l-istess, dan jissejjaħ l-iżgħar fis-saltna ta' smewwied. Imma min ħarishom u jagħmilhom dan kbir jissejjaħ fis-saltna ta' smewwied. X'jiġri ħbib tiegħi meta nifqu milli nimmaturaw? X'jiġri meta infallu li nibnu fuq dak li tagħna Jexua s-Sid u s-Salvatur tagħna? X'jiġri meta infallu li nibnu fuq il-kelma tagħha? Nispiċċaw ma nimaturawx. Neqpaw trabi tal-ħalib, xi ħaġa li anke di l-Apostlu jirreferi għalija fl-itri tiegħu. Ejja ma neqpawx trabi tal-ħalib issa, ejja nikbru, ejja nibdew naraw il-laħam li hemm fil-kelma tagħna. Jexua biss huwa dak il-pedament. U allura aħna meta niġu għal dal-argumenti għax ħafna jiġu kontrina fuq il-liġi dik hija tal-biża' illi l-istess nies li jsejħu lilhom infushom il-poplu tagħha jiġu kontra l-kelma tagħha u hija xi ħaġa fil-fatt tal-biża'. Il għaliex Jexua biss huwa pedament. U allura f'kull ħaġa li rridu nagħmlu aħna rridu ngħidu imma kieku. Jexua x'kien jagħmel? Jexua kien iżomm is-Sibt Qaddis. Jexua kien jiċċelebra l-festi tal-Mulej, ma kienx jiċċelebra festi pagani. Jexua ma kienx jiekol l-laħam li Alla qalilna mhuwiex ikel. Il-laħam li Alla qalilna mhuwiex ikel, Jexua ma kienx jieklu, mela jien biex nimxu warajh, Alla qalilna biex nimxu warajh irrid nagħmel bħalu.
mhux se noqgħod nidħol fl-argumenti għaliex dan huwa ħsieb tal-ġurnata u ħsieb tal-ġurnata huwa li nimmaturaw, ma biex nimmaturaw irridu ngħidu f'qalbna kieku Jaxua x'kien jagħmel. U aħna nagħmlu bħalu. U hemmhekk inkunu qed nimmaturaw fil-kelma tal-Alla. Hemmhekk nimmaturaw, hemmhekk nikbru meta naqraw il-kelma tal-Alla naraw Alla x'qed jgħidilna u mhux naraw biss Alla x'qed jgħidilna imma nimxu ma' dak li Alla qed jgħidilna. Mhux biss nemmen f'Alla, hawn ħafna li jemmen f'Alla, qasna f'kemm nisma' nies jidaw jiena jidaw għaliex għax jemmnu bih. Imma hemm differenza bejn li temmen f'Alla u li temmen lil Alla. U biex inti tikber u timmatura fl-ispiritualità tiegħek, biex inti tikber biex tersaq qrib lejn Alla fir-relazzjoni tiegħek tikber u timmatura fil-kelma tiegħu. Għal daqstant ħbib tiegħi ejja ħalli nibnu fuq it-tagħlim elementari li tagħna Jaxua, nibnu fuq u mhux neħnu hemm. Sabiex inkunu nistgħu nimmaturaw fih. U għal daqstant bħas-soltu nagħlqu dan il-programm b'talba qasira Mister Qaddis Alla tagħna, Sultan tagħna, Kreatur tal-Univers mulej niġu quddiemek u dalgħodu nitolbok sabiex għal darba oħra Mister Qaddis. Għallimni mulej, għallimni id-darba għal dejjem it-tagħlim elementari tiegħek. Mhux sabiex nerġa' noqgħod immur lejh kull darba mulej imma sabiex nibni fuqu. Għallimni mulej kif nibni fuq it-tagħlim li inti stess tajtna fil-kelma tiegħek. Mister Qaddis għallimna is-sabiħ tal-liġi tiegħek, għallimna s-sabiħ tat-Torah tiegħek kif qallek is-salmista Mister Qaddis, għaliex il-kelma tiegħek hija id-dawl fit-triqati, il-kelma tiegħek it-Torah tiegħek hija l-lampa għal-riġlejja mulej. Mister Qaddis urini dak id-dawl, urini fejn irid nimxi ħan nikber, urini matura fik, ħalli nersa' aktar lib lejn qalbek Mister Qaddis, ħalli nsir nafek aktar. Urini kif nimxi f'dan it-tagħlim Mister sabiex nikber fih u nigradwa għal livell spiritwali ieħor Mister Qaddis. Mulej nirringrazzjak li huwa inti li turini u li tmexxini fis-sempliċità tal-kelma tiegħek. Inti l-għallim tiegħi mulej, inti l-mexxej spiritwali tiegħi. Fik biss nafda mulej għall-kelma tiegħek fil-kelma tiegħek. Mulej grazzi li inti il-mexxej spiritwali tiegħi. Nolli l-ismek il-fuq mulej u nfaħrek ta' dak li inti nfaħrek tal-kelma qaddisa tiegħek li fuq għardu nimxu Mister Qaddis. Nofrilek din it-talba fisem l-Aziz ibnek Jaxua is-Situ Salvatur tagħna, il-Prinċep tal-Paċi, ir-Re tar-Rejiet għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sakemm nerġa' niltaqgħu fi programm ieħor għada għal ħsieb ieħor f'dan il-att tal-Omer fisem sħabi ta' Malta Messjanika insemmilkom.